L-istħarriġ ippubblikat mill-ġurnal The Sunday Times sar mill-misko fost 500 persuna. 58% minnhom qalu li huma favur l-introduzzjoni tad-divorzju jekk il-koppja tkun ilha 4 snin separata. Il-mozzjoni mresqa mill-oppożizzjoni u ffirmata mill-Grupp Parlamentari Laburista tipproponi l-introduzzjoni tad-divorzju f'każ ta' koppja miż-żewġa li tkun ilha separata għal mill-anqas 4 snin u li m'hemm l-ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni bejn il-miżżewġin, dan filwaqt li jkun garantit manteniment adekwat u jkunu mħarsa tfal. Din il-mistoqsija mresqa f'mozzjoni li bħalissa tiġi diskussa fil-Parlament għandha l-appoġġ tal-maġġoranza parlamentari għax membri min-naħa tal-Gvern diġà qalu li ser jivvutaw favur tagħha. Min-naħa l-oħra l-mistoqsija li qed jipproponi Lorenz Gonzi dik ta' iva jew le, 43% qalu li huma favur filwaqt li 42% qalu li huma kontra. F'każ ta' mistoqsija ta' dan it-tip 15% qalu li mhux deċiżi madankollu 60% minnhom qalu li lesti jivvutaw favur l-introduzzjoni tad-divorzju jekk il-mistoqsija tkun waħda speċifika bħal dik li qed jipproponi Joseph Muscat fil-Parlament. Min-naħa l-oħra 19% ta' dawk li qalu li huma kontra l-introduzzjoni tad-divorzju f'każ ta' mistoqsija ġenerali lesti jivvutaw favur l-introduzzjoni tad-divorzju jekk il-mistoqsija tkun waħda speċifika. Mill-istess tħarriġ ħareġ li aktar votanti Laburisti minn Nazzjonalisti huma favur l-introduzzjoni tad-divorzju għalkemm dawn tal-aħħar jiżdiedu għal 50% jekk jintalbu biex jivvutaw għal mistoqsija speċifika. 88% ta' dawk li wieġbu qalu li l-Parlament għandu joqgħod għad-deċiżjoni tal-elettorat f'referendum li mistenni jsir fuq is-suġġett lejn l-aħħar ta' Mejju. 81% tan-nies qalu li ser jivvutaw skont il-kuxjenza u mhux dak li qed jgħidulhom il-partiti politiċi.